Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-qorti tal-appell illiberat lill-Arthur Castillo ta' 58 sena minn taslima minn kull ħtija li kaġuna l-mewt ta' Christine Gauci li mietet 3 snin ilu waqt li kienet qed todos. Gauci u Castillo kienu qed jozzu flimkien. U appella mis-sentenza li kien ingħata f'Novembru li għadda meta kien weħel 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin. L-imħallef Consuelo Xeri Herrera qalet li ma sabitx lir-raġel li kien negligenti femilu u lanqas li kien responsabbli għal Gauci. U Mardiela ta' 25 sena li joqgħod Bormla, Mohammed Milala li ta' 19 sena, oħtu Miem Milala li 20 sena u Jessica Muscat ta' 28 sena li l-kol joqogħdu ħażabbar nżammu arrestati wara li tresqu l-qorti l-4 filgħodu biex li jabser f'ħażabbar u f'Bormla u ma wieġbu li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom. Fil-qorti, perseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo de Mek, l-Ispettur Lajden Zammit qal li l-Pulizija kienet qed tinvestiga numru ta' rapporti ta' ser violenti f'Ħażabbar u f'Bormla. L-allegat ser seħ matul dan ix-xahar, bl-aħħar każ seħ fit-19 ta' frar. Riccarda Aigbe, Awstrijaka ta' 42 sena nżammet arrestata wara li tresqet il-qorti mixlija b'ser fuq anzjan ta' 72 sena fost oħrajn. L-allegat ser seħ fid-9 ta' Novembru li għadda. Hija ġiet arrestata 3 wara li ntlemħet minn pulizija tal-komunità. Id-difiża mlet talba l-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għaliex il-mara m'għandix indirizz fiss fil-waqt li wriet ix-xewqa li titlaq minn Malta. 6 baħħara tan-Navy Olandiża li l-età tagħhom tvarja minn 20 sa 52 sena ġew multati €400 kull wieħed filwaqt li ġew projbiti milli jidħlu ġo stadium sportiv f'Malta għal sena. Is-sitt irġiel ġew arrestati 3 filgħaxija wara li kienu qed isegwu l-logħba fil-Ground Nazzjonali ta' Taqali bejn it-tim nazzjonali tan-nisa Awstrijak u dak Olandiż fejn tal-aħħar rebħu bl-iskor ta' 4-0. Biex jiċċelebraw din ir-rebħa huma xelu flares tal-kulur li hija prattika illegali f'pajjiżna huma wieġbu ħati għal din l-akkuża.